Gianfreda Ġus huwa żagħżugħ b'diżabilità, juża siġġu tar-roti. Ilu 6 snin juża l-għajnuna ta' assistent personali. Mindu daħlet fis-seħħ ir-riforma tal-assistent personali, Gianfred kellu sem ikbar fuq l-għażla tal-assistent personali. Ma tifhem News Gianfred ifisser din l-esperjenza mal-assistent bħala waħda ta' gwadan mhux biss għalih iżda wkoll għall-familja tiegħu. Minn mindu bdejt nuża s-servizz, stajt iħossni li qed inkun inqas ta' pis fuq dawk viċin tiegħi kif ukoll ikolli aktar kontroll bħala ħinijiet u x'nagħmel u x'fatta b'tali mod li jien għandi aktar kontroll ta' ħajti b'dan il-mod għax nista' nagħżel il-ħinijiet tal-attivitajiet mod partikolari. L-assistent xien l-aktar li jkolli bżonn għajnuna personalment huwa fejn jidħol mobilità tqandil u forsi attivitajiet ta' kuljum bħal tibdil biex nimmobilizza fuq is-sodda u affarijiet hekk fejn jidħol xogħol jirnexxi li nkampa waħdi. Wera l-fema li għandu jkun hemm aktar aċċess għall-informazzjoni għal persuni b'diżabilità. Li jkun hemm xi forma ta' reġistru ta' persuni indipendenti li jixtiequ jkunu assistenti personali biex tagħmel aktar konvenjenti għal min jixtieq jużah. Gianfreda Ġus huwa wieħed minn 54 persuna li jagħmlu użu mis-servizz tal-assistenza personali. Kull sena, l-Aġenzija Support investi aktar minn 5 miljun euro biex jitħallas is-servizz tal-assistent personali. Il-manager tas-servizzi fl-Aġenzija Support Marja Teresa Kwelina spjegat li dan is-servizz mhux biss itejb il-kwalità tal-ħajja tal-persuni iżda jsaħħaħ l-awtonomija tagħhom u jagħtihom l-opportunità li jgħixu b'dinjità fil-komunità. Is-servizz jingħata kemm ġewwa d-dar u kemm barra mid-dar. Hemm każijiet fejn il-klijent juża s-servizz sabiex ikun jista' jgħix ħajja indipendenti fejn fosthom anke forsi jagħmel użu minn gymnasiums fejn hu jkollu bżonn anke forsi għajnuna sabiex ikun jista' jaċċessa servizzi oħrajn extracurricular activities. Min irid jibbenefika mis-servizzi għall-assistenza personali jista' jċempel fuq in-numru 153. Minn hemmhekk il-professjonisti jagħmlu valutazzjoni fir-residenza u jekk il-persuna tkun eliġibbli għall-assistenza, issir analiżi minn bord indipendenti dwar x'tip ta' servizzi huma meħtieġa. La darba jkun hemm l-approvazzjoni jintgħażel l-assistent personali għabbażi tax-xewqa tal-persuni b'diżabilità stess.